ċifri pubblikati matul il-jum ta' tnejn mill-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika jikkonfermaw li r-rata tal-għoli tal-ħajja f'pajjiżna bqet akbar minn dik fl-Ewropa. Iċ-ċifri tal-Eurostat jindikaw li fiż-żona euro l-inflazzjoni niżlet għal 1.9%. Dan fil-waqt li fis-27 pajjiż membru bħala blok wieħed l-għoli tal-ħajja niżlet għal 2.3%. F'Malta l-għoli tal-ħajja għax-xahar ta' Diċembru kejlet 2.4% u allura dan ifisser li prezzijiet f'Malta qed jiżdiedu brata akbar minn medja Ewropea. L-istess ċifri konfermaw li fuq sena ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'pajjiżna żdiedet sew minn 1.8% għal 2.4%. F'Diċembru tal-2025 l-akbar kontribuzzjoni għall-inflazzjoni annwali ġiet mill-indiċi tal-ikel u x-xorb mhux alkoholiku l-aktar minħabba prezzijiet ogħla tal-laħam. Apparti minn hekk ġew innutati prezzijiet ogħla tas-servizzi tar-ristoranti u tas-servizzi tat-trasport bl-ajru rispettivament.